Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Una Kolmni u l-familja Holl. Ejjew ħuti llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tad-Djaknu u Dottur tal-Knisja San Efrem. San Efrem li jgħix u qiegħda l-Ministeru tiegħu ġewwa t-Turkija, hekk kellu imħabba u xerret imħabba kbira u devozzjoni kbira anke lejn il-Verġni Marija. Hekk mhux tab xejn anke f'wieħed mill-innijiet tiegħu huwa stess jistqar li Marija kienet dik li mhux biss kif insibu fil-kotba apokrifi niżġet il-purtiera tat-Tempju, imma Marija bil-fidi u bil-ħabba tagħha lejn Alla niżġet il-verb ta' Alla f'ġufa. U bħalma arpa kontinwament tivvibra il-vuċi ta' Alla, hekk Marija f'ħajjitha komplet tivvibra iżżomm ħajja f'qalba il-kelma ta' Alla. Jew nitolbu għalhekk biex aħna wkoll ta' kuljum narfu nżommu ħajja il-kelma ta' Alla, dik il-kelma li tasal għandna permezz tal-Knisja. Jew ħuti għalhekk narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej sawwab fi qlubna l-Ispirtu Santu li nebbaħ li Djaknu San Efrem biex jinseċ in-nijiet ta' tifħir fuq il-misteri tiegħek u imlieħ bil-qawwa biex jaqdi lilek waħdek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija mar jinħeba ħdejn il-wied, imma wara ftit ta' żmien il-wied nixef għax ma kienitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: qum u mur Serafta ta' Sidon u woqgħod hemm. Jien ikkmandajt lil waħda qarmla minn hemm biex titemek. U qam u werħiela lejn Serafta. Kif wasal ħdejn il-bieb il-belt, kien hemm waħda qarmla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok, ġib li bieqja bela ilma biex nixrob. Hiju sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġib li wkoll jekk jogħġbok kisra ħobs f'idejk. Hija wieġbet: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek m'għandi xejn maħbus. Qabbadet titqiegħ fil-ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħda niġbor biċtejn ħatab, issa nħejji xi ħaġa għalija u għal ibni, imbagħad nikluha u immutu. Elija wieġeb: la tibżax, mur u għamel kif qedtli, imma qabel għamel ftira żgħira għalija u ġibieli, imbagħad għamel għalik u għal ibnek. Għax din hi il-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael: il-ġarra ta' tqieq ma tintemm qatt u l-kus taż-żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. Dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien hi u hu u dara kollha. U l-ġarra ta' tqieq ma ntemmitx u l-kus taż-żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Salm responsorjali ngħidu flimkien:
ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek, Alla tal-ġustizzja tiegħi, oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq, ħenna għalija u isma' talbi. Intom bnedmin, kemm se ddumu twebsu qalbkom għax tħobbu il-fruwa u tfittxu il-gideb? Flimkien ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu li il-mulej wera tiba kbira miegħi, jismani il-mulej meta nsejjaħlu, trejdu bil-biża u la tidinbux, aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu min jurina r-risq. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek, int nissilt ilena f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Alleluja, alleluja. Ekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta biex jerġa' jieħu it-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Il-belt li tkun imqiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-musbieħ u jqeduh taħt is-sieħ, iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kemm hija kelma ta' kuraġġ li l-mulej qiegħed jgħidilna llum fil-Vanġelu. Kelma però li magħha hemm ukoll marbuta missjoni. Mulej qed jgħidilna intom il-melħ tal-art, intom id-dawl. U id-dawl il-missjoni tiegħu mija xejn għajr li jdawwal. U mnejn jistgħu jiena u int, kif jiena u int nista' inkunu dawl għal xulxejn. Il-Vanġelu hawnhekk stess jaġina dak l-eżempju sabiħ li Ġesu iġġib tal-mużbieħ u jgħid il-mużbieħ ma jaħbuhx imma jpoġġuh fuq l-imnara fil-għoli biex idawwal il-dawk kollha li jkunu fid-dar. Minn hawnhekk din hija l-ewwel missjoni tiegħi u tiegħek. Li nkunu dawl fid-djar tagħna. Inkunu dawl li jdawwal il-ħajja tal-membri kollha tal-familja tagħna. Aktar ikompli jgħidilna biex meta intom id-dawl tagħkom jiddi quddiem il-bnedmin, ġifieri quddiem il-barranin, quddiem l-oħrajn, in-nies minn ma jafkomx mhux ifaħħar lilek, imma jagħti glorja lill-missier. Għaliex? Għaliex jiena u int niġu imdawla mhux minna nfusna, imma irċivejna id-dawl mill-kelma tal-mulej Ġesu. Mhux ta' bxejn it-talba llum tas-salm responsorjali hija proprju din. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ejjew aħna wkoll bħas-salmista inresqu it-talbiet tagħna u nitolbu l-mulej biex il-Knisja tiegħu tkompli tkun dik li twassal id-dawl tiegħek lill-umanità kollha. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħti raj spiritwali
skont il-qalb tiegħek lid-djoċesi tagħna biex ikompli jmexxina fit-triq tagħna warajk nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li jinsabu fid-dlam minħabba xi problemi, minħabba l-mart, minħabba l-weġat. Kun int mulej ipprovdilhom persuni li jdawlu il-ħajja tagħhom nitolbu. Tolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Ħajjikbru fl-imħabba tiegħek u jkunu dawl għal xulxin nitolbu. Ilqa mulej dawn it-talbiet ta' din il-familja li jinġabret madwarek, kompli jixħet fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li waqt li jkollna f'idejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek l-Ispirtu Santu jimlina bid-dawl tal-fidi li bih kien imdawwal id-Djaknu San Efrem fil-ħidma tiegħu għat-tixrid tal-glorja tiegħek bi Kristus Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla lill-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti lilna xhieda sħiħa ta' imħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina ħalli jseħħ għal kollox il-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-għolja ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-għolji ta' smewwiet. Għaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jisħoqlejx tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
namlu fl-imkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, ejja nitolbok fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien nkun nista' ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena dejjem nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Issa li qawwejtna mulej bl-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex kif wissiena sa nefrem qatt ma nifqu nroddulek ħajr għad-doni li jogħġbok tatina. Bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew issa npoġġu l-familji tagħna taħt il-ħarsa materna ta' Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Komplu ngħixu fil-paċi u l-imħabba ta' Kristu. Madonna